Il-ġimgħa D-Dieħla fil-Parlament se titressaq għat-tieni qari il-liġi sabiex is-sess l-inqas rappreżentat fl-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż ikollu kważi rappreżentanti ugwali daqs is-sess l-ieħor. Fil-każ preżenti bil-providimenti li se jidħlu f'din il-liġi proposta se tiżdied ir-rappreżentanza tan-nisa fil-Parlament sa minn wara l-elezzjoni ġenerali li jmiss. Dan l-abbozz ta' liġi qed jiġi meqjus bħala wieħed storiku u fil-messaġġ tiegħu għall-ewwel tas-sena l-Prim Ministru Robert Abela taħ importanza. Fil-fatt il-Prim Ministru kien qal li dalwaqt se jidħlu bidliet biex nassiguraw iżjed preżenza tan-nisa fl-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż, il-Parlament. F'dan il-kuntest saħaq li jrid jara iżjed nisa f'pożizzjonijiet ewlenin ta' tmexxija. Is-Segretarju Parlamentari għall-Ugwaljanza u r-Riformi Rozjan Kutajjar spjegat li l-abbozz ta' liġi se jwassal biex iż-żewġ partiti jkunu jistgħu jitellgħu 6 deputati nisa kull wieħed li ma jkunux ġabu l-kwota elettorali. Is-Segretarju Parlamentari Kutajjar qalet li fl-aħħar 70 sena l-Parlament Malti baqa' konstanti f'dak li huwa persentaġġ baxx ħafna ta' nisa fil-politika. Saħqet ukoll li dan l-abbozz rivoluzzjonarju fid-demokrazija huwa wieħed mill-bosta riformi sabiex jiġu msaħħa l-istituzzjonijiet ta' pajjiżna. Kutajjar żiedet tgħid li l-ugwaljanza hija priorità ewlenija għal dan il-Gvern. Hekk kif permezz ta' dan l-abbozz mill-elezzjoni ġenerali li jmiss mistennija jkun hemm 40% tal-Kamra tad-Deputati magħmula minn nisa. Permezz ta' dan l-abbozz ħankunu din nwasslu biex ikollna rappreżentanza iżjed ugwali ma jistax ikun illi nistennew illi l-affarijiet jitbidlu waħedhom irridu nkunu aħna bħala Gvern illi nbidlu u għandna il-kuraġġ biex inbidlu għaliex fl-aħħar mill-aħħar il-pajjiż għandu wisq xi benefika mill-involviment tan-nisa fil-politika. Intant statistika tal-Istitut Ewropew għall-Ugwaljanza bejn is-sessi li ħarġet riċentament innotat li l-liġi tal-kwota sabiex tiżdied ir-rappreżentanza tal-mara fil-Parlament kienet ta' suċċess fi 11 stat membru tal-Unjoni Ewropea. Dan kif dawn il-pajjiżi raw aktar nisa jiġu eletti fil-Parlament.